Permezz ta' trasferiment ta' proprjetà li bħalissa taqa' taħt ir-responsabilità tad-Dipartiment tal-Artijiet pajjiżna se jibda l-proċess għal bini tal-ewwel ċentru għar-riċerka fl-akwakultura u s-sajt. Dan se jkompli jsaħħaħ ir-riċerka fuq livell internazzjonali permezz ta' ċentru ġdid bl-aqwa għodda ħiliet u riżorsi li dawn is-setturi jeħtieġu. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġija Sajt kienu preżenti għall-iffirmar tal-ftehim bejn id-Dipartiment tal-Artijiet u l-Aġenzija Aquatic Resources Malta. Il-Ministru Bonnici spjega kif bit-trasferiment ta' art pubblika fit-triq il-Barakki f'Marsa Xlok lill-Aquatic Resources Malta din l-art pubblika se sservi għal skop importanti foqsma li pajjiżna qed jinvesti fihom u li joħolqu impjiegi ta' kwalità. Il-qasam marittimu huwa kruċjali għall-avvanz ta' pajjiżna mhux biss minħabba l-passat sabiħ immens brabta mal-gżejjer tagħna, imma anke għaliex dan jipprovdi preżent u futur mill-isbaħ għal pajjiż li tant inħobbu. Bħala parti minn din is-sinerġija ta' investimenti fl-oqsma tal-akwakultura u s-sajt, il-Forti ta' San Luċjan f'Marsa Xlok se jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Aġenzija Aquatic Resources Malta u se jkompli jaqdi l-istess funzjoni li diġà għandu. Is-Segretarju Parlamentari Buġija Sajt saħqet dwar l-importanza ta' dan l-iżvilupp f'dan is-settur kruċjali għal pajjiżna bħala gżira. Jina nixtieq nirringrazzja l-Lands Authority u l-Aquatic Resources Malta tal-kollaborazzjoni u nħares il-qudiem sabiex dan iċ-ċentru jsir realtà.